Il-ħatfil għodu ġi inaugurat il-proġett tal-Hill Climb li twettaq fl-imtaħleb, weda oħra ta' dan il-gvern li ġiet imwettqa. Bekk daw kollha entużjasti mill-isport tal-Hill Climb se jkollhom post xhieraq fejn jippratikawh. Fl-inawgurazzjoni l-Ministru Jim Borg qal li dan il-proġett ħajkun jinkludi aċċessibilità aħjar għal kull min iżur dawn l-inħawi. Tela aktar sikura bl-installazzjoni ta' 360 metru ta' crash barriers kif ukoll l-użu ta' materjal apposta l-wiċċ ta' triq u t-titjib ta' servizzi tal-ilma. Ilhom jiġru wara l-entitajiet governattivi, però aħna rajna kif dan l-investiment isir fl-iqsar żmien possibbli sabiex niżguraw illi dawk l-entużjasti mhux biss ikollhom infrastruttura tajba ma jagħmluh jippratikaw l-isport tagħhom f'post mill-aktar sigur. Is-segretarju parlamentari Clifton Grima qal li dan il-proġett b'investiment aktar minn 9 miljun euro se jwassal ukoll għal potenzjal li pajjiżna jilqa' kompetizzjonijiet ta' livell internazzjonali. Kollaborazzjoni bejn żewġ ministeri differenti rajna illi konna post tal-dilettanti tal-sport tal-Hill Climb fejn irrid ngħid illi minnaħda sport Malta kien investiment ta' aktar minn 9 miljun euro illi assigura li jkollna wiċċ din jitusa dal-isport kif ikollu kollok numru ta' faċilitajiet oħra anċillari illi assiguraw illi dal-isport jiġi pratikat f'ambjent san, f'ambjent sigur. Intant preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm ukoll Marku Tajjar u Luċjano Busuttil għan-nom ta' Sport Malta.